faħurin u li xandar senu ta' grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' daħ il-ktieb daħlura l-ħaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-bulla se rikordi Bultus tal-Papa Franġisku. Fena tal-ħiela, dan hu jħaddar il-mulej u li aħna nixtiequ ngħixu. Din is-sena qatt il-ġurnata ħajjan tal-missjoni ta' Ġesu li jidwi fi kliem il-profeta. Iwassal kelma u ġej ta' faraġ fil-fuqra. Iħabbar il-nejsin li dawn juma ħabsin ta' xejn il-ġodda ta' jasal tas-soċjetà moderna. Il-waqt id-dawl, il-lama u li min m'għandux jista' jara għax jistgħu fuq il-ġismu li jagħti lura d-dinjità li dawn li jistgħu ċaħdin il-predikazzjoni ta' Ġesu terġa' tidher mill-ġdid il-konċeġġit tal-ġdid ix-xhieda tal-insara jinsejħa kompli. Jiseħħek ċaħdin l-appost bilgħandu id-don tal-okk tal-ħina ħajjagħti dan fis-sehem. Is-sima li jistgħu jagħti assessment sal-kap jkun is-sema jkattar. Glorjusa tiegħu. Mill-Vanġelu Snema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej tiegħek, il-verka inti fost in-nisa u l-bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Snema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej tiegħek, il-verka inti fost in-nisa u l-bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Kien jaf li l-missier taħt kollox bidejk. U li jux jitġimin għal-ħadda u jinsejjer għal-ħadda. Għaset għaset il-ħejja, eħħal eħħal eħħal, ħafar rad u rabtu maħt. Imbagħad ferra li ġbalt il-nervija u bida jaħseb saqajn il-tixjina għad-nies saċerdoti u reliġjużi jħolmu għalina għad-nisita hija kontemplativa biex kompli tmexxu tħares il-familji kollha tagħna. Ismana nitolbuk mulej biex jogħġbok tagħti sliem lid-dinja kollha. Ismana nitolbuk mulej biex jogħġbok tagħti qawwa lill-insara persegwitati. Ismana nitolbuk mulej biex taħat l-insara kollha fil-knisja waħda. Ismana nitolbuk mulej biex reġgħu għal-irmiqa tal-qalbu kienek. Ismana nitolbuk mulej biex tagħti tama lil min hu dgħajjef fi-ħsiebitna. Ismana nitolbuk mulej biex wassal l-Evanġelju satru fl-art kollha. Ismana nitolbuk mulej biex tqawwina u tmexxina fis-servizzi maqdes tiegħek. Ismana nitolbuk mulej biex nitalmu nafdaw fik
u nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek. Ismana nitolbuk mulej. Biex tagħti l-ġid mistħoq lill-benefatturi kollha tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Biex tagħti l-mistriet ta' dejjem lil ħudna l-mejtin kollha. Iksib isħab ismewit, iħejja l-art ix-xita u jdibbet il-ħaxix fuq dal-miet, fl-imkiet, fil-frott ta' il-kienek s-sixmanar mulej. U jiprofdi l-bejjem l-għal tagħhom u l-ħrief ta' ċawd meta jgħidu.